Iktar ma jgħaddu l-ġranet, iktar qed tisfuma t-tama min-naħa tal-familja ta' Jeffrey Morgan illi l-anzjan jinstab ħaj. It-tfittxija għall-anzjan Ingliż Jeffrey Morgan tissokta dalgħodu bis-sem ta' numru ta' pulizija kif ukoll membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, volontiera u anke volontiera min-naħa tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar. It-tfittxija għall-anzjan Ingliż issa qiegħda estiża għal Għawdex kollu. It-tfittxijiet tal Jeffrey Morgan bdew mas-sebt ta' tnejn filgħodu b'aktar minn 60 uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili, pulizija u volontiera involuti. Dawn flimkien mal-membri tal-EFRU, tal-ERRC ta' Għawdex kif ukoll tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar illi tqasmu f'16 grupp bit-tfittxijiet isiru f'diversi postijiet madwar Għawdex. Dan is-16 tim ferrixnihom fuq Għawdex għax aħna issa qegħdin infittxu wkoll ġewwa l-għalieqi. Is-sightings qabel kienu qegħdin jaraw fit-triq, dan ovvja x'imkien qed jistrieħ. Allura aħna qegħdin nassumu issa li da daħal fuq ġewwa matul il-ġurnata jistrieħ fil-għaxija joħroġ jimxi. Aħna ġejna informati bit-tfittxija il-ħadd li jiġri kien hemm dan il-missing person bħalma qal is-suġġera din ma teħdiġ mid-dipartiment tagħna bħala missing person normali imma tieħdet biktar serjetà peress li għandek bniedem ibati minn kundizzjoni. Carol, bint l-anzjan flimkien ma' żewġa u qraba oħra wkoll bdew jgħinu fit-tfittxija. At the moment, I just feel that the family and myself are just desperate to find him. We don't think that he's alive, but we are desperate to find his body for my mother's sake. So I'm feeling, I have to accept, I feel that he's not around anymore. Il-pulizija għad għandha f'idejha l-filmat meħud mill-kameras tas-sigurtà tal-Murray Blue Guest House li hemm fit-triq l-imġar fix-Xewkija madwar siegħa wara illi ħareġ mid-dar. L-aħħar darba li tkellem ma' xi ħadd kien bħallum ġimgħa fejn xi nies rawh bil-qiegħda taħt siġra affaċċata taċ-ċimiterju tax-Xewkija biex imbagħad qam u qasam it-triq u talab koppja kif imur ir-Rabat. Huwa mbagħad mexa lejn trejqa fil-ġenb taċ-ċimiterju. L-anzjan li bagħti mid-dimensja ħareġ mid-dar fejn silem għal ħabta tal-11:15 ta' filgħodu. L-appell lill-pubbliku min-naħa tal-pulizija jibqa' li kull min għandu xi tarif dwar dan l-anzjan iċempel fuq in-numru 119.